Budget shot, hekk iddeskriva l-budget tas-sena 2020 il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Għandna budget li huwa xott. F'konferenza tal-aħbarijiet wara l-preżentazzjoni tal-budget, il-Kap Nazzjonalista għal darb'oħra reġa' kien negattiv u kritika dan il-budget. Budget b'wedi riċiklati. It-tielet budget bla taxxi żejda l-5 sena konseguttiva li l-pensjonanti kollha se jgawdu minn żieda fil-pensjoni kif se jiżdiedu għal 7 euro fil-ġimgħa. Il-ħaddiema se jirċievu bonus addizzjonali u se jkun hemm tnaqqis fir-rata tat-taxxa tal-overtime. Dawn fost qatta miżuri oħra għal Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista ma jfissru xejn. B'Adrian Delija se jaħdan il-budget riċiklat u ma jagħti xejn lil uliedna. U ma nagħtu tama xejn għal uliedna u għall-ġenerazzjonijiet tal-futur. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal l-unika ħaġa riċiklata llejla hija n-negattività tal-Oppożizzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.